Mela nsalmulkom Antonello Bela u Wayne Mikalla fil-lejla ser ikunu qegħdin magħkom biex flimkien niddiskutu dak kollu li rajna fil-Grand Prix tal-Arabja Sawdija li intrabaħ minn Max Verstappen fuq Charles Leclerc. Qabel xejn ukoll nixtieq ukoll nerġa' mill-ġdid nitlob skuża kellna xi problemi fil-programm l-intervista tal-ħamis li għadda. Imma serħu raskom li dal-programm dal-waqt se jiġi rkuprat ukoll. Wayne, l-ewwel net, insellimlek grazzi li lejla qiegħed tagħmel dan il-video miegħi. Illum qed nitħaq il-ġimgħa l-oħra kont qed titħaq inti u jiena kelli geddum twin salart, illum jiena qiegħed naqra żjed ħanuża l-kelma relieved inti qiegħed naqra delus ħanejdu hekk. Ekku, pjuttost id-dizappuntat, għax kienet taliqa fejn aħna stajna nġibu l-punti l-Alfa Romeo, kena reliability issue b'Bottas li għadni minn ċert xinqara eżatt u Guanyu kellu diversi problemi, incident kellu start ħażina fil-bidu, kellu xi incident meta qabes lil Lance Stroll barra mit-trakka, il-penalty ma ġiex serb sewwa u spiċċala dax il-post biss. Mela, qabel ma nidħlu naqra fid-dettall, ħalli naraw naqra kif spiċċaw ukoll il-dina it-tellieqa, anke ukoll bl-luna ta' xi grafiċi li preparajt, Max Verstappen jirbaħ din it-tellieqa u ħanejdu hekk konsolazzjoni għat-tim tal-Ferrari jekk kif Charles Leclerc u Carlos Sainz għal darb'oħra kisbu podju doppju t-tieni Leclerc u t-tielet appuntu Carlos Sainz. Warajhom mbagħad kellna lil Sergio Perez spiċċa raba, għalissa wkoll nagħtu ħarsa fuq lejn il-klassifika qabel ma nidħlu fid-dettal fuq xi punti, George Russell il-ħames, Esteban Ocon is-sitta, Lando Norris is-seba', Pierre Gasly 8, Kevin Magnussen id-9, Sir Lewis Hamilton fl-10 pożizzjoni, ovvjament qegħdin nitkellmu sakemm wasalna biex noħorġu għal dana il-video, nafu wkoll li kien hemm l-stewards kienu qegħdin jaraw xi inċidenti. Min-naħa l-oħra Daniel Ricciardo jirtira fl-eb 37 minħabba problemi fil-magna u naħseb li l-ewwel ma nixtieq nitkellem appuntu ħanibdaw pass nibdaw naqra fuq dak li rajna fuq dik il-ġlieda mill-isbaħ dawk l-aħħar 10 laps li kellna bejn Verstappen u Leclerc fejn naħseb illi kienet ħanejdu hekk il-bidu ta' tellieqa li ser naraw fil-kumplament tal-istaġun hekk fl-ewwel rajna il-Leclerc il-Verstappen jaqbes il-Leclerc, Leclerc jerġa' jpattilu battalja li baqgħet sal-ħar sakemm Max Verstappen irnexxielu wkoll jirbaħ din it-tellieqa Wayne. Naħseb illi żgur li tim ieħor li ħanaqra nifs wara li rajna dawn ir-riżultati kien it-tim tar Red Bull, biss xtaqt li forsi nħaq kummenti tiegħek fuq din l-ġlieda bej il-Max u ċali biex nibdew minn hawn. Naħseb milli jidher huma se jkunu din qed jisfidaw għall-kampjonat tat-titlu, Verstappen u Leclerc. Però dukmini, kont jiena onestament ħsibt li ħajkun hemm xi tip ta' kolliżjoni bejnietom, ġew trakka daqshekk dejqa u fast kienet inkredibbli kif verament kienet clean. Fil-fatt ħin minnhom kien hemm kuntatt però, ħin minnhom kien hemm kuntatt però. L-aħħar kantuniera, mhux ta' tnejn li mallokjaw. Il-kuntatt kien minimu, mhux bħal tas-sena li għaddiet. Jiġifieri dak il-punt tiegħi. Kont sorpriż kemm nexxu li defendi tajjeb Charles Leclerc, però sfortunatament ir-Red Bull ta' Verstappen kienet wisq fast fid-dritta. L-akbar tellif naħseb li kien Sergio Perez illum illi beda tajjeb kien l-ewwel u mbagħad kien hemm dik appuntu dik il-safety car li ħarġet minħabba Latifi, parentesi, Latifi jagħti Latifi jieħu letteralment għax kif Latifi ta' rebħa l-Red Bull f'Abu Dhabi s-sena l-oħra u nifqu hawnhekk din darba Latifi ħa tellef rebħa lil Perez għalkemm imbagħad Verstappen
salva ħanejdu hekk wiċċ it-tim ta' Kristin Horner u fil-fatt Perez beda tajjeb. Sa kellu dik il-problemu fis-safety car ma kien isu der li ħajrbaħa u t-telliqa qabel ma ġara li ġara. Eżattament, u kien sfortunat, ma kienet imexxi tiġrija sew, ma mill-ebda żbali sakemm għat-taliqa sħiħa jiġifieri ma mill-ebda żbali, imma kienet dejjem l-ewwel b'xi ġi sekondi, 3 sekondi żamm dak il-kep konsistenti u tħassartu jiena u kif ħarġet is-safety car kien verament sfortunat. Ekku, karatteristika oħra li rajna matul din it-tiġrija kienet Esteban Ocon li l-ewwel kien involut fil-ġlieda taħraq mal-Alonso, anzi ma nafx kif ma ħabtux jiena. Qabel ma mbagħad ma dik se nitkellem naqra iżjed fuq iżjed fid-dettall il-battalja li kellu mal-Lando, biss dik il-battalja bejn Ocon u Alonso ġbitni wisqin. Kont sorpriż kif ħallhom isuqu jiena, tkellem Otmar. Jien iktar kont sorpriż li ma smajtx l-Alonso jnewwaħ ħanajdu hekk. Dik ukoll, però it-tnejn li huma għandhom mutual respect tajjeb bejniethom daw iż-żewġ sewwieqa. It-tnejn li huma pjuttost clean drivers, ġieli rajna Esteban Ocon kollu xi kolliżjoni l-ammulaw, però Fernando Alonso huwa sewwieq li jsuq vera hard u vera clean fl-istess ħin. Verament oġbitni u mbagħad daqskemm dew jiġġieldu spiċċa jiġi involvut Bottas ukoll. Eżatt, għax minnhom Bottas kien qiegħed hemmhekk ukoll. Fil-fatt qabeż il-Ocon għandek hu. Eżatt, qabeż il-Ocon ukoll. Biss għax forsi inti ta' kont qed tissegwi t-tellieqa ovvjament tat-tim tiegħek la semmejt il-Bottas. X'ġara? Għaliex ħanejdu hekk kien arredossu sew tal-punti qabel ma mbagħad. Jidher li kien hemm xi reliability xi għadni ma rajtx x'kienet eżatt, però taħluh fil-pit biex jippruvaw isolvuha l-problema iżda għal xejn jiġifieri. Eżatt. Li kont ngħid pjuttost ta' sfortuna żgur kien ħajspiċċa xi 6 post għalija. Eżattament, fil-fatt he was running very good. U issa ovvjament ħan nitkellem naqra ftit iżjed jiena. Fl-aħħar għaliex mnuni il-ġimgħa kont naqra nkwitat, anzi mhux naqra kont inkwitat għal forma li jurejna l-McLaren matul dan fil-Bahrejn. Ġibna lija 6 punti importantissimi għaliex nemmen li se tkun taqtija taħraq għal-raba post. Hemm diversi timijiet, hemm intom ukoll wejn fil-ġlieda mill-ħass l-Alpin, però l-għandhom il-tellieqa tajba ħasra li fl-aħħar ma rnexxilux jeleb il-Ocon, imma u dan huwa l-messaġġ li rid ngħaddilhom lis-supporters tal-McLaren. L-aħwa l-importanti li ġibna l-punt illum. Għall-inqas m'għadniex b'xejn, għall-inqas issa tlaqna u għandna naqra xi ħaġa xnuru għalkemm u din hija naħseb aħbar illi ħarġet sakemm konna qegħdin nippreparaw il-materjal għal dan l-artiklu u ansel dan għal-video log. Norris tkellem fuq F1 TV u qal l-aħwa it-triqada twila tfadlilna mill-inqas xarejn biex naslu fejn naslu, se jkun hemm tracker fejn se nbagħtu. U onestament rajtu ħafna negattiv fil-Lando fi klimu għal jiena rrid inkun realistiku. Ejja ngħidu issa naraw, imma naħseb li wejn kellna bżonnhom dal-punti. Punti importanti ħafna. Kontu pjuttost fortunati vera, però you capitalized on others issues. Fortunati fl-ma sens. Li Hamilton ma setax jippitija taħt virtual safety car. Iva dik ġitna żewġ hemmhekk għax retirements ta' Bottas u ta' Alonso, nukom ukoll. Jiġifieri, però mbagħad kontu ftit sfortunati lejn l-aħħar ukoll peress li qabilskom Esteban Ocon fl-aħħar kantuniera. Jien naħseb hemmhekk. Wejn jien naħseb hemmhekk għamel żball Norris però, għaliex ovvjament jiena bħalma naħseb ħafna minnkom tafu ikolli l-monitors ukoll fuq Norris u Ricciardo biex nkun naf naqra x'inhu jiġri. Jidher li Norris għamel żball
U għalek Ocon għataw, Ricciardo minnaħa l-oħra, he played the team game, iżda sfortunatament il-magna għalet lejn l-axħar. Nisperaw, għal-kem Ricciardo l-rezet ottimist fi klimu, illi forsi t-telliqa li jmiss għal-kem fl-Australja ma tanċandu lak, tejnu biex nġibu il-punti. Zgur mux forsi nispera li nisma naqra xoħa ġizzet minnant Andreas Seidel jew Zak Brown biex naraw kol verament il-pozizjoni ta'kom. Wayne, għandek naqqa spazju għal-lista titkellem naqqa inti u kol fuq l-alfa at this point. Overall pala pace tul il-weekend kollu kien tajjeb ħafna. Fil-prattika l-ewwel prattika konna ġejna t-tielet post Bottas, qualifying mar pjuttost tajjeb, Guan Yu Zhu reġa għadda għal Q2 u Bottas għandiku it-tmien posti kwalifika. Eżatt. Fil-teliqa hemmhekk konna jiġifieri fil-ġlieda mal-punti. Però kellna reliability issues minna ħata Bottas u għamilna żbalji minna ħata t-tim finna ħata Guan Yu Zhu. Ma tantx taraw dak li żballi 5-second penalty ma servix, so ġifieri kont pjuttost maħruq dak il-ħin. U wara t-teliq aktar, għax mingħajra konna niġu l-10 post. Però issa nħarsu qudiem Awstralja għandna mmorru tajjeb ukoll il-magna tal-Ferrari żgur għattejna u l-ġlieda żgur mhux forsi ħatibqa' bejn il-ħaż u l-Alpine u anke tkom il-McLaren. Għalissa, fimna ħan nistenna naqra, ma ovvjament nistenna li nkunu għadin nġildu għemmek. Tajjeb illi u koll għalix nġibdu naqra l-attenzjoni fuq il-fat illi l-iktar l-veloċità t-ġrija għamela Charles Leclerc, skużawni, ħin ta' minuta 31.634. Mis-sewwieqa l-oħra illi xtaqt insemmi il-ħasra ġabu l-punt di Magnussen, Sir Lewis Hamilton kien sfortunat imma xorta nexxilu jnaqqar punt ieħor għalkemm żgur mhux forsi illi fil-kamp tal-Mercedes iridu jaħdmu iżjed. Russell reġa' ġab il-punti u ħin minnhom insejt fuq min, però għamel qabża sabiħa mezz George. Naħseb illi għandu jqisuhu sodisfatt fuq il-żewġ tiġrijiet illi appuntu għamel George bħala debut mal-Mercedes, biss ħallissa naraw naqra is-sitwazzjoni fil-kampjonati rispettivi kifini. Ovvjament l-ewwel 8 plus il-McLaren qed intellaw hawnhekk il-klassifika tas-sewwieqa fejn għandna Leclerc li jinsab l-ewwel b'44, Sainz 33, Verstappen 25, għandna mbagħad il-Russell b'22, Hamilton 16, Ocon 14, Perez u Magnussen b'12, għandek il-Bottas id-9 b'8 punti u Norris l-10 b'6 punti. Meta tagħtina ħarsa din klassifika wejn, issa qed nibdew naraw ftit allinjament tal-affarijiet għandek it-tnej tal-Ferrari u Verstappen illi bil-mod ġej. Ekku, jidher li iktar kemm jeddu l-istaġun se jkollna idea ċara ta' minn ħajkunu t-timijiet, ir-rivals ta' minn ħajkunu t-timijiet. Biss development ħajkun vera importanti tul dan l-istaġun, jiġifieri il-klassifika żgur ħadd inbidel minn teliqa teliqa. Għanna wkoll messaġġ minn Bernard Mamo, min irid jgħid xi ħaġa jista' wkoll jikteb fis-sezzjoni tal-kummenti. Bernard Mamo qed jgħidilna Bottas postu iktar il fuq, x'taħseb wejn? Xufi kapaċi u Bottas, però għalija Russell bil-fors kellu imur mal Mercedes, jiġifieri irritu ma rridx Bottas eventwalment kellu bżonn iċċedi postu mal-Mercedes. Nippruvaw mill-li nistgħu l-Alfa Romeo biex nagħtuh karozza tajba.
ukoll il-klassifika tal-kostrutturi Ferrari 77, Mercedes 38, Red Bull 37, Alpine 16, Haas 12, Alfa Romeo 9 u l-McLaren li ninsabu 8 post b'6 punti. Jidher li hawnhekk il-Ferrari diġà ħarbu, ma rridux ninsew illi ġabru hemm podi minn żewġ tiġrid u fil-fatt ukoll qed nara kumment minn Bernard li qed jgħidilna Sainz ħajspiċċa t-tieni sewwieq. Jew jien naħseb illi għadu wejn u m'għadux kmieni biex tajtek. Però l-indikazzjoni hemm ħajkun fil-ġlieda bejn l-ewwel erba'. Però għadna rridu naraw jien għalija iktar bejn Verstappen u Leclerc ħad tkun il-ġlieda għandu dik xi ħaġa ekstra li Sainz u Perez diffiċli biex ilaħqu magħhom konsistentament. Però milli rajna staġun li għadda Sainz kapaċi jiġġielidlu sew lil Leclerc, jiġifieri hemm ċans. Naħseb nasal biex naqbel miegħek jiena għalkemm nafu l-Ferrari kif taħdem. Jiġifieri biex jaqbdu jitfaw kollox fuq Leclerc ma tridx wisq. Issa, ħarsitta tmu fuq il-Grand Prix tal-Awstralja 15 oħra, tellieqa fejn ġieli rajna inċidenti wkoll. Jiena ma nafs jiġri, it-tama tiegħi hija anzi, ħanejtek, it-tnejn li aħna qed nittamaw l-istess ħaġa, ovvjament minnu l-aqwa ħajrnexxielu iġib l-iżjed punti voldiri, jitnet nittamaw li speċu nkunu żjed il-fuq. Ovvjament nispera li l-karatteristiċi ta' traka jifavorxu l-McLaren MCL36. Wayne, għanna domanda oħra minn għand Bernard, ħanħalija fidejk. X'taħsbu mill-power unit ta' Renault? Fast żgur, tidher fast fid-dritta, però pjuttost reliable. Kellhom xi problema f'Barcellona minn għandu għal Fernando Alonso u reġgħet fallitlu din it-taliqa. Għandikum minn ix-ċert minn qala jekk hux Otmar Zafnauer jew xi l-ħed tal-Magna tal-Alpin, però qal li preferi jiffoka fuq engine power mill-reliability. Ma fimni, jekk se ma tiffukax fuq il-reliability, el-plan se jfalli, ħajfalli, jekk ma tiffukax fuq reliability. Għaliex ma nixtiequx ma rridux ninsew illi el-plan nu li l-Alpin tiġġiela tal-kampjonat. Għalkemm kellhom bidu tajjeb s'issa ħanejdu hekk voldiri li kont supporter tal-Alpin ngħid li ninsab sodisfat biż-żewġ tiġri. Le, il-pace semmiet, naħseb huma on pure pace huma r-raba l-aħjar tim naħseb jiena għandhom magna tajba fid-dritta jiġifieri bħal aerodynamics mhumiex żiena laqqas iżda jridu jirranġaw ir-reliability biex konsistament jkunu jistgħu jġibu l-punti. U laqgħet insemmu magni tajb ukoll ninnotaw illi Tsunoda llum reġa' ma bedix it-tellieqa minħabba l-magni. Naħseb li dik ir-Red Bull Powertrain orajt vera li llum rebħu, imma xorta naħseb illi għandhom bżonn jirranġaw xi ħaġa fuqha. Il-magni kollha. Riccardo bil-Mercedes irtira. Tsunoda bedix it-tellieqa, Alonso bil-Renault irtira u anke il-Ferrari engine ta' ġewwa l-Alfa Romeo ta' Valtteri Bottas. Jiġifieri. Le ma isu l-Ferrari jiena qed narhom li bħala engine naħseb they are the safest. Huma the safest, però xorta kull tim hemm xi ranġaj jiġifieri fil-magna. Però Red Bull, allura Red Bull kellhom dak ta' Bahrain diżastru totali. Eżatt. U Tsunoda problema fil-qualifying u problema oħra qabel ma bdiet it-tellieqa stess. Mela, jiena bħala kummenti konklużivi li għandi xi ngħid huma li rana tellieqa tajba issa ovvjament il-McLaren il-place jajna
Għall-inqas ħanajtek, biss jien ġan insab ħerqan għal-Grand Prix tal-Awstralja wejn, għaliex nafu li ħanaraw Tinsiex tal-oħra. hemm trekka differenti dis-sena. Eżatt, Trekka bidlu kemm xejn għal aktar fast, jiġifieri jekk naraw aktar overtakes. ukoll Voldiri. Nistennew u naraw. Issa, immorru l-appuntamenti tagħna qabel ma nagħlqu l-programm tal-lum. Qabel xejn, għada fit-tlieta joħorġu il-voti tal-Kamra Sportiva fejn jidħlu din it-tellieqa, voti li qegħdin naħdmu fuqhom jien u Wayne u Dejzil Tabone. Il-xandira li jmiss ser tkun nar il-ħamis li ġej, il-programm l-intervista fejn din id-darba nisperaw li ma jkollix intoppi nkunu għadin niddiskutu l-loba Juventus Inter mis-serje Taljana illi ħatkun ħatintlab il-ħadd ta' wara. Mill-bqija jekk ilħaqtu l-programm minn issa dal-waqt ikun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube għal daqstant ukoll idħlu hemm qafsu subscribe u ma titilfu ebda mill-kontenut illi ikollna matul dan matul il-xandrit li nagħmlu tal-Kamra Sportiva bil-video logs l-antiki wkoll hemm il-programmi tal-intervista u hemm diversi kontenuti ieħor. Nibqija nawguralkom il-lejli tajjeb, għada fil-ħodu niftħu b'aġġornament fuq il-Players Championships u hemm mbagħad nibdew bl-aġġornamenti fuq il-Formula 2, l-Antopagelle u l-klassifiċi. Fiżjed dettal, Wayne, kummenta l-aħħar qabel ma nagħlqu? Rajna talliqa tajba overall, tiġet naraw title battle taħraq bejn Charles Leclerc u Verstappen. Sissa tidher clean u vera ħadd gost naraw u looking forward l-Australia. Tajjeb wis, mela, Antonello Bella Wayne Micallef iselmulkom il-kumplament tal-serata tajba niltaqgħu kif qed nilkom nhar il-ħamis ġej għall-programm l-intervista. Ciao!